U għennet irrit ngħid il-min dawk li jridu jemnu. ċaġa sabiħa. You don't have to feel it. Li l-ewwel nett ix-xitan jgħira lina għaliex? Għaliex aħna aħjar mill-anġli. Għax l-anġli ma jistawx iduru lejna Alla u jitolbuh maħfra, imma aħna kreati fi ġbija tal-Alla. U bis-saħħa ta' Ġesu nistgħu nduru lejh u nitolbuh maħfra. Bekk insalvaw billi nitolbuh maħfra, kif nitolbuh maħfra għaniġu maħfura. U nemlu, issa il-Ġesu da li jgħid, issa da mhux klimi. Ġesu jgħid, Markus, issa please. Issa ilkom tgħidu. Kompli, Filisjen, kompli. Kompli, Filisjen, kompli. Mela, Ġesu jgħid li kull min jemmen u jitgħammet, mela l-ewwel rridu nemnu, u mbagħad nitgħamdu. Mela, kull min jemmen u jitgħammet isalva, di qiegħda Marku 16-16. Min ma jemminx ikun ikkundannat. Ħaġa ċara u tonda. Dak li Ġesu mhux tiegħi. Issa jekk intom tridu salvaw jaħsab billi taċċettaw lil Kristu. Itħaq. Xejn xjentifiku. Salva, ma tafux ir-relazzjoni ma' Kristu. Tuwa ċans. Sabiħa. Ma jfissirx li meta nieħdu s-salib u nimxu warajh l-affarijiet huma plain sailing. Jibda x-xogħol ta' xjetan u għadkom ma tafux. Jiena qabel ma tammid dik il-ġurnata jiena ma kontx nafx qiegħed jiġri pumiċa għal u ma kien hemm ħadd. Jiena qed ħallini nitkellem. Dan, il-xjetan irrabjat. Għax irridna nkunu bħalu, ix-xitan ara taħsbu li qiegħed. Imma meta bdejt ara l-pumi jiċċaqal u li qed tajta. Dak kif isser kellek ix-xitan ġo fik. Mhux ġo x-xitan ġo fik, jekk kien irrabjat. Jien kif tajt ħajti li Kristu mill-ewwel bdew jiġru li ħafna ħaġa waħda wara l-oħra. Korroħ immens, imma jien bqajt nemmen fi Kristu li naf li kull ħaġa li jiena qed ngħaddi dak sa jgħinni il-missier etern fisem Ġesu, sa jgħinni nirbaħ kull ostaklu. Kull ostaklu. Mhux bis-saħħa tiegħi, imma bis-saħħa tiegħu. Ok, mela, inti tista' sja xaġa malaj. U dan huma affarijiet sbieħ. Issa Filisjen, issa tittieqa biex jitkellem ġaħtiju. Kulħadd raħel Diek Ġorġ isimha Emily Rose le, dan huwa fuq każ ta' tfajla li kienet devota ġejja minn familja reliġjuża, hi kienet devota u temmen ħafna, ippossessa x-xitan di. Spjega ħili mela, jekk aċċettat il-Ġesu bħalma tajt inti fi f'ħajjita. U di tfajla pozittiva, di reliġjuża u temmen. Anne-Marie Michel kien Kien jisimha? Anne-Marie Michel. Anne-Marie Michel, di tfajla li devota reliġjuża, ġejja minn familja reliġjuża, aċċettat il-Ġesu bħala s-salvatur tagħha. Guess what? Ġiet posseduta din u spiċċat li mietet. Kif tispjega dik bela? Kif tispjega ħieli? Spjegaw ili. Għax jien ma nistax il-fader se jispjega l-fader. Jiena Ġesu ħarriġni mir-reliġjon, jien m'iniex reliġjuża. Jiena nemmen fil-kelma talla. Reliġjoni hija parti mill-kelma talla u mbagħad miżjuda mill-bniedem, u naqsa mill-bniedem. Xorta għadek ma weġibtniex. Taqra l-Bibja. Xorta għadek ma weġibtniex. Kif dit fajla? Ok, se jirrispondi l-fader? Fader. Aħna nemnu li hemm nies li ħafna nies li mhumiex posseduti ma jistgħu xorta jmorru l-infern. Tista' tkun possedut imma ma tmurx l-infern. Ġifieri, il-kwistjoni li x-xitan jista' jieħu kontroll fuq il-ġisem u aħna hija, però l-importanti li r-ruħ tiegħek hija f'idejn Kristu. Ġifieri għaliex il-ġisem fl-aħħar mill-aħħar huwa verament parti minna aħna ġisem ukoll. Kien weħel il-ħabs il-qassis jagħmel dak l-eżempju. Jiena ma niskutix il-fatt li kien hemm xi każ wieħed fid-dinja li fejn kien hemm xi ġifieri, però fil-maġġor parti naraw ħafna fejqan u ħafna ferħu paċi li l-persuni jiġu. Fader, ma ħażaż Ġesu Alla, Kristu, meta jien marriċ nemmen bih, jew nemmen dak li qed jgħid. Imma xorta ngħix ħajja tajba tajjeb. Imma m'iniex lest biex ma nistax naċċetta dak li qed jgħid. Ma tridx. Dal-persun, da Alla jew Kristu ma jifhimnix lili. Ma don fil jibatni l-infern għal dejjem. Ma jrid jibat il-ħadd l-infern. Ma hekk se jagħmel. U għaddejjem. Ġesu ma morrux. Okej, qed insaqsik fader. In-nies, mela ngħidu il-Jeremy ħanieħdu bħal eżempju. Jeremy għadu skont intom almenu ma fehmx
u għadu forsi jrid jifhem, jien jgħidu li jibqa' ma jifhimx. U nilab il-video games ukoll. Eżatt, u jien jgħidu li ma jifhimx, jibqa' ma jifhimx. Allura da Alla li hu mħabba se jkun dan ħal dejjem dan. Ma jifhimx Alla li ma jifhimx Jeremy. Nemnu li l-fidi fl-aħħar mill-aħħar hija don illi ma naħtfux aħna ma hija mogħtija lilna. Però issa huwa u dina xi ħaġa li l-Papa Franġisku qed jisħaq ħafna fuqha. Alla jimxi mal-bniedem pass pass, jiġifieri int fejn int għandek il-possibilità, jiġifieri jekk anke jekk hemm ħafna tajjeb fik, għandek il-possibilità illi tkompli tikber. Iviva, per eżempju, Jeremy, mhux għax jgħataw, huwa bniedem illi jiġġieled għad-drittijiet tal-bniedem, jiġġieled għall-inġustizzji, jagħmel sagrifiċċji, jaqla ġo fih, jajruh minn kollox. Ġifieri da, ġifieri, eżempju klassiku ta' kont barrani u l-qajtni. Hekk hawn xi ħaġa dis-sahra li qed jgħixha. Għalhekk il-ġudizzju huwa f'idejn Alla, jiġifieri aħna. Ma jridx jemmen, ma jistaw. Huwa f'idejh.